Nkomplu napprezzaw u nfittxu dak li jaqadna. Jaqadna żgur l-interess ġenwin li l-kol għandna illi naraw li l-kulħadd jimxi l-qudiem. Illi ħadd ma jibqa' lura. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza organizzata l-ġimgħa filgħodu mid-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo fil-binja ġdida ta' Caritas Malta fejn ġew ippreżentati 4 proposti biex tiġi indirizzata l-problema tal-faqar f'Malta. Bernard Grech min-naħa tiegħu qal li wieħed m'għandux biss iħares lejn il-faqar materjali iżda wkoll lejn kull forma oħra ta' faqar. Maħna għandna obbligu u għandna dmir morali li naraw illi hemm realtajiet oħrajn. Ma nistgħux infiżdu l-kuxjenza tagħna u nserħu rasna għaliex l-investiment fil-qasam soċjali żdied fl-aħħar snin. Jew żdied f'kull żmien. Nikkwotaw kemm nikkwotaw l-istatistika min qiegħed bil-ġuħ ma jikolx b'dik l-istatistika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kull individwu għandu dritt li jkollu moħħu mistrieħ u mhux jaħseb kif se jkun qed iwassal sal-aħħar tax-xahar. Nkunu diżonesti jekk nagħlqu għajnejna għal dawn ir-realtajiet li qed jgħixu n-nies. U meta tħares madwarek u tara kif fl-aħħar snin żdiedu il-food banks f'Malta. Żdiedu l-kċejjen illi jagħtu ikel ukoll anke b'xejn. Hemmhekk tara allura kemm mhux biss qegħdin jiżdiedu n-nies illi għandhom il-bżonnijiet, imma x-xibka ta' servizzi soċjali mhijiex qiegħda taqbad lil kulħadd. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ħadem fuq numru ta' proposti għal kontra l-faqar biex pajjiżna jimraħ lejn soċjetà iktar ġusta. Il-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm struttura għal kejl ġenwin u realistiku biex finalment ikun hemm strateġija nazzjonali għal ġlieda kontra l-faqar. Jiġi stabbilit mekkaniżmu għat-twaqqif ta' minimum living income, solidarjetà ma' dawk bla saqaf fuq rashom hekk kif mill-inqas 300 ruħ bħalissa qed jgħixu fit-triq, u li jissaħħa is-social corporate responsibility biex naraw responsabilità soċjali ta' kumpaniji u korporazzjonijiet. Id-Deputat Ivan Bartolo qal li kull individwu għandu d-dover li ma jagħtix il-ġenb lil dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli u fakkar li wieħed ġej minn fejn ġej għandu dritt tal-ħajja adekwata. Qal ukoll is-soċjetà Maltija għandha l-obbligu u dmir morali li tevalwa r-realtajiet kollha. Id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt min-naħa tiegħu spjega kif Caritas ta' kull sena tilqa' mal-1000 persuna biex jgħinuhom f'sitwazzjonijiet varji u saħaq li qabel il-COVID dejjem kien hemm problemi ta' saħħa mentali iżda l-pandemija kkawżat kriżi ikbar u fakkar dwar l-importanza li pajjiżna jaħdem biex jitkattar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-President Emeritus Mary Louise Colero Preca illi qalet li f'pajjiżna u ħafna li qed ibatu fil-faqar u għalhekk li hemm bżonn li l-faqar jispiċċa darba l dejjem u mhux sempliċiment jonqos dan hekk kif il-faqar inaqqar id-drittijiet tal-bniedem.